Il-kap nazzjonalista Bernard Grech se jkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss fuq il-5 u l-11 il-distrett elettorali. Dan irrappurtah il-ġurnal The Times wara illi d-distretti tal-Partit Nazzjonalista ġew deċiża l-4 filgħaxija. Il-5 distrett elettorali jinkludi Birzebbuġa, Ħall-Kirkop, l-Imqabba, Ħall-Farruċ, parti minn Ħalloqa, il-Qrendi, Ħall-Safi u Żurrieq. U minnu il-Partit Nazzjonalista kien eleġġa żewġ membri parlamentari, Tony Bezzina u Herman Schiavone. 3 snin ilu Schiavone kien ikkampanja għal Adrian Delija biex jiġi elett kap u kien meqjus persuna ta' fiduċja u lejali lejn Delija, tant li kien hu li mexxielu il-kampanja. Iżda mbaddar kollox u sfiduċja lil Adrian Delija. Fil-fatt mill-kamp ta' Delija Schiavone ġie mlaqqam traditur kif dara l-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Min-naħa l-oħra Tony Bezzina huwa meqjus deputat lejali lejn Adrian Delija, tant li meta kien hemm il-voti ta' sfiduċja Bezzina żamm ma' Delija. Il-11 il-distrett jinkludi l-Imdina, Ħattart, il-Mosta u Burmarrat. Minn hawn kienu telaw il-membri parlamentari Maria De Guara, David Agius, Edwin Vassallo u Ivan Bartolo. Minn dawn l-4 3 minnhom huma meqjusa li kienu favur Adrian Delija. Bl-iktar wieħed lejali huwa Edwin Vassallo, li anki wara li ġie sfiduċjat Delija baqa' jitkellem favorih. Iżda fl-isfond ta' dan kollu osservaturi politiċi għalunna li Bernard Grech għażel dawn id-distretti biex jaqta' saqajn deputati favur Delija. Fil-fatt jidher ċar aktar minn qatt qabel li Bernard Grech irid iżomm id-deputati tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil fuq wiċċ l-idejn, iżda dawk li kienu ma' Delija iqaċċathom billi ma jtihomx ċans jerġgħu ikunu eletti.